Bilan li tnaqqas l-ammont ta' karozzi fit-toroq Maltin, Transport Malta varat skema li tinċentiva lil min għandu liċenzja tas-sewqan biex jipprova jgħaddi mingħajrha. L-inġinier Ronald Attard Pulicino, direttur ta' sostenibilità fiħdan Transport Malta, qal li l-awtorità se tkun qed tagħti 25,000 euro maqsuma fuq 5 snin. Il-pagamenti kull wieħed ta' 5,000 euro jingħata kull sena fix-xahar ta' wara kull anniversarju minn meta persuna tkun irritornat il-liċenzja. Spjega li hemm ta' kriterji biex wieħed ikun eliġibbli għall-iskema. Ma jkollokx iktar minn 30 sena, ġil ma laqx il-birthday ta' 30 sena, tkun ilek residenti Malta għal mill-inqas 7 snin, di kollok driving license għal kategorija B, ċoħra karozza, għal iktar minn sena, u misax ikollok driver bil-karozza bid-driver minn posta xogħol tiegħek. Transport Malta ħasbet ukoll xenarju fejn persuna tiddeċidi li trid il-liċenzja tas-sewqan lura qabel ikunu għaddew 5 snin. Għalli l-applikazzjonijiet biex wieħed jieħu liċenzja lura jridu jsiru fix-xahar ta' wara kull anniversarju. Jekk ikun irid id-driving license lura, ikun tina lura jirrifandja irrot lura l-awtorità il-grant li jkun baqalu jirċievi. Ġifieri jekk japplika jew persuna tapplika fit-13 xahar, tieħu lura 20,000 euro li jkun ma għadu ma rċivix. Minn manda l-oħra jekk ikun hemm raġunijiet validi ta' saħħa, ta' xogħol, jew raġunijiet oħrajn validi li l-bord tal-appell jikkunsidra u jaċċetta, hemm il-possibilità li nwaqqgħu dik il-refund. Mill-banda l-oħra dawk li jiddeċiedu li jridu lura l-liċenzja wara 5 snin mhux se jkollhom bżonn jitilgħu għat-test mill-ġdid iżda jridu jsegwu korsa sewqan apposta ta' 15-il siegħa. L-inġinier Attard Pulicino wissa li dawk li jkunu ritornaw il-liċenzja u jinqabdu jsuqu xorta waħda jifaċċjaw il-konsegwenzi legali ta' kwalunkwe persuna li tinqabad issuq bla liċenzja, inkluż li titressaq quddiem il-qorti, iżda mhux biss. 5,000 euro penali u refund tal-grant kollu li jkun baqalek tirċievi. L-applikazzjonijiet ta' ritorn ta' liċenzja se jintlaqgħu fl-uffiċini ta' Transport Malta f'Raħal Ġdid, Ħallija u Rabat Għawdex sa 30 ta' Ġunju.